Żewġ uffiċjali tal-ħabs instabu pożittivi għat-test tal-urina waqt eżerċizzju ta' testijiet ta' droga fuq uffiċjali tal-ħabs bħala parti mill-proċeduri ġodda li daħlu mill-Ministeru biex jitwaqqaf l-abbuż ta' droga fil-ħabs. Il-Ministru għall-Internu u Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallia ordna li jsiru testijiet tal-urina mhux biss fuq il-preġunieri iżda anke fuq l-impjegati li jaħdmu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Dan bħala parti minn pjan serju li għandu l-Ministeru tal-Intern biex jeqret il-problema ta' droga. Dan minkejja li din il-problema li ilha tippersisti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin ġiet injorata għal diversi snin. Fis-qarrija l-Ministeru qal li huwa inaċċettabbli li persuna tidħol il-ħabs mingħajr il-problema ta' droga u toħroġ mill-ħabs b'din il-problema. It-testijiet tal-urina fuq l-impjegati tal-ħabs bdew minn din il-ġimgħa u beħsiebhom ikomplu b'mod perjodiku. Mit-testijiet li saru sa issa, instabu żewġ uffiċjali tal-ħabs pożittivi għad droga kokaina madankollu se jsiru aktar verifikazzjonijiet biex din l-informazzjoni tiġi konfermata. It-tmexxija tal-ħabs għaddiet l-informazzjoni l-Kummissarju tal-Pulizija biex jibda l-investigazzjonijiet fil-konfront ta' dawn iż-żewġ persuni kif propju fil-bidu ta' April li għadda meta waqt żjara oħra l-arrieda mill-Ministru Manuel Mallia fil-faċilità korrettiva ta' Kordin sa' 4 uffiċjali assisa illi kienu qed jiskartaw meta suppost li kienu x-xogħol.